Hello tfal, jina Claire, Azzopardi. Din is-sena minn segwini għamilt ħafna filmati, ħafna qari differenti minn kodba għalikom, it-tfal. U issa li spiċajna l-iskola u beda s-sajf, u beda sew is-sajf, xtaqt nagħmel ftit appell permezz ta' dan il-filmat, appell biex taqraw. Għaliex faċli morru l-bahar, mhux vera, faċli nħdu gost noqogħdu nilabu fuq ir-ramel u fuq il-blat u nsibu ċaq. U jiena nħobb ukoll immur nodos. U nara ħafna ħut sabiħ u kreaturi inkredibilment sbieħ fil-bahar. Imma ġili jiġri mbagħad li sħana tejjina u l-ktieb ninsewh. U għalhekk dan il-filmat, filmat ċkejken biex anka nurikom ftit dwar xiex tkellimna, dwar xiex rajna, x'liema karattri ħadna gost nisimgħu l-istejjer tagħhom din ix-xitwa, ħalli ma nitilquhomx u huma ma jitilquniex. U forsi intom tkunu taqraw ukoll tiksbu xi ħaġa, għaliex le? Jien hekk bdejt nikteb għal gost. U kif qed taraw illum nikteb u nitraduċi. U fil-fatt, mhux se nkellimkom fuq il-kidbiet li jiena ktibt oriġinarjament, għax dawk tafuhom. Wejja, tafuhom mhux vera. Il-ħanut tal-ħelu li mar dawra, il-qeta tista' maxxat, Mingu, Ġej Kassar, Saver, Mullet. U mela, żgur tafuhom. Imma qed tarawhom hemmhekk? Dak huwa Lupu Lupetta u Lupa Lupetta u nixtieq nurikom ftit iktar. Dal-aħħar il-Merlin ġab il-Lupa Lupetta ġdida fil-fatt bil-malja tal-baħar u anka Lupu Lupettu għandu malja tal-baħar u mela. Imma jiena hawnhekk għandi Lupu Lupettu pirata. U mhux hekk biss, ħafna kostumi għal Lupu Lupettu. Jew Lupa Lupetta wara kollox, illa mi Claire. Daw kollha tax-xitwa? Naħi minna dawk għax-xitwa. Okej, għax-xitwa. Issa, is-sajf. U ma daw il-pupi sbieħ, ħanfakkarkom ftit x'kodba tistgħu taqraw u x'kodba tistgħu tieħdu gost tagħmlu dan is-sajf. Pereżempju, Lupu Lupettu ilagħbu pinġi il-vaganzi tas-sajf. Il-ħanina. Aw 100,000! Oj, tesaġerax. Okej, ftit mhux ħażin attivitajiet x'tieħu gost tagħmel bl-stickers xi twaħħal u xi tpinġi u problemi xi solvi. Kif ukoll ħanurikom ftit stejjer ġodda ta' Lupu Lupettu biex inti tpinġihom. Taqrom u tpinġihom jew twaħħal l-stickers li trid. Imma ma ninsewx l-avventuri sbieħ ta' Lupu Lupettu u rejtkom il-pirata u hawn il-pirata, Lupu Lupettu li jsir pirata, Lupu Lupettu li jħobb l-oċean. Ek, jieħu gost jiskopri dak li hemm taħt il-baħar, jieħu gost isir jaf kif jista' anka jsalva il-ħut tal-oċean. U aħna bħal Lupu Lupettu irridu wkoll nibżgħu għall-ambjent tagħna u nsalvaw l-oċean u l-baħar tant prezzjuż għalina, tant nieħdu gost bih le, wara kollox naħseb kulħadd jieħu gost imur jom f'baħar nadif. Iżda mhux biss, hekk ħanurikom ftit ieħor Lupu Lupettu iżur il-foresta, Lupu Lupettu jitla l-muntanji iva Claire, iċ-ċentrum ftit! Mela, jitla l-montanji, Lupu Lupettu jinvestiga l-mużew, Lupu Lupettu l-ħarret li ħareġ ifittex maħbuba u ħafna oħrajn. U waqtaw xiex, għadni kemm traduċejt wieħed vera sabiħ, Lupu Lupettu jsalva s-siġar. Daqt magħkom. Mhux eżatt issa, imma ftit wara s-sajf. Għalissa tajb li naqraw dawk il-kodba li diġà hemm. U għandi l-aħħar ħaġa x'nurikom għadu kif wasal frisk, intom tħobbuh dal-karattru żgur. Ġojjell, emmu Ġojjell. Ħallejtu għall-aħħar għax għandi ftit storja. Mela, l-ewwel niteb li nfakkarkom li dawn huma maqlubin mill-Franċiż. Tafu intom le? Dawn ma kollha karattri Franċiżi u ġvera Azzurro. U da jismu fil-fatt ħanurikom Azzurro. Għaliex huwa kħal. Kaħlani.
huwa blu, qed taraw iva. U fil-fatt, għal-bidu, kont ħansemmih Kaħlani, tajdu li kif semmejtu ġojjel, vera ġojjel, vera ħanini, imma hekk dawn huma s-sigreti tal-awturi u tradutturi u kemm huma sbieħ lek issir taf is-sigrit ta' Clara Toppardi. Mela, Clara Toppardi flimkien ma' Lienna Lul, waqt li kienet qed titraduċi Azuro. Kaħlani, ġojjel, x'kienet jiġri? Kienet qed tikteb storja oħra dwar Kaħlani li mhuwiex ġojjel, li mhuwiex dragun, imma huwa xi ħaġa oħra. U allura, la jiena kont qed nikteb storja oriġinali b'Kaħlani ma' Lienna Lul li magħha kif tafu nagħmel ħafna kodba, bdejt ngħid, okej, issa sew ma nistax nitraduċi lil Azzurro bħala Kaħlani x'se jkollna żewġ karattri totalment differenti, wieħed minn Franza u wieħed Malti, li tnejn jisimhom Kaħlani. U ma rridx insemmih Ikħal, u ma rridx insemmih Blu, u ma rridx insemmih Bluni, u bdew jiġuni ħafna affarijiet oħra ma mbagħad iva. Meta qrajt l-istejjer kollha ta' dan id-dragun sabiħa da ġojjel joqgħodlu perfett u fil-fatt biex norikom ftit ukoll naħseb ġew fidejkom le daw il-kodba ġojjel li fittex lil Kiri, ġojjel s-Sahara, ġojjel l-Gżira tal-Eżġubijiet, ġojjel fl-iskola tal-Mostri u ħafna iktar. Ftit kodba likom biex taqraw dan is-sajf. U stennew fuq kollox il-Kaħlani li ħireġ dal-waqt. Fil-website tal-Merlin, fil-kwinet ewlenin tal-kodba, żewġ stejjer ġodda totalment oriġinali miktubin minni u minn Lienna Lul. Nispera li kolkom sajf sabiħ, nispera li taqraw ħafna, nispera li tikdbu ħafna u tafu le fejn għandkom issibuni. Le, www.claratoppardi.com. Jekk ikolkom xi kitba interessanti li tridu taqsmu miegħi għaliex le, u mela ibatuha lil claratoppardi.com u naraw fiex tista' timprovja jew x'nistgħu nagħmlu biha din il-kitba, din l-idea. Imma l-ewwel tridu taqraw ħafna għax il-qari huwa l-muftiħ ta' ħafna kitba. Saħħiet!